Per Gesù Dio non è solamente il Padre di Israele, il Padre degli uomini, ma il Padre suo, il Padre mio. It-2 ta' April 2005, eżatt 10 snin ilu, il-jum li fih id-dinja tilfet mexxej karizmatiku, ikona reliġjuża, figura ta' missier. Bħallum 10 snin, id-dinja selmet lil Papa Giovanni Paolo II illi kien miet fl-età ta' 84 sena. Il-Papa Pollak Karol Wojtyła kien personaġġ li marka l-istorja bil-ħsibijiet tiegħu, bit-tagħlim li xerret, bil-preżenza fost iż-żgħażagħ u l-vjaġġi apostoliċi madwar id-dinja kollha. Giovanni Paolo II kien l-ewwel Papa mhux Taljan sa mis-seklu 15 u beda l-pontifikat tiegħu fl-1978 u kellu t-tieni l-itwal pontifikat fl-istorja tal-Knisja Kattolika. Il-Papa Giovanni Paolo II matul is-snin seraq ukoll il-qlub tagħna l-Maltin, b'mod partikolari wara l-ewwel żjara ta' Karol Wojtyła f'Mejju tal-1990. Wara, il-Papa kien reġa' żar Malta għal beatifikazzjoni ta' Dun George Preka, Adeodata Pisani u Nazju Falzon. Giovanni Paolo II kien ġie dikjarat qaddis is-sena li għaddiet mill-Papa preżenti il-Papa Franġisku. Matul din il-ġimgħa Franġisku wkoll sellem il-memorja ta' Giovanni Paolo II feluq l-10 anniversarju minn mewtu. Il-Papa Franġisku sostna li tul ħajtu Giovanni Paolo ġarr is-salib ta' tbatija b'ferħa. Il-Papa saħaq li Wojtyła se jibqa' mfakkar bħala Papa li kien xhieda ħajja tat-tifsira vera tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Et ne nos inducas in tentación.